Issa uffiċjali li l-gvern ta' Joseph Muscat jesperimenta bi flus il-poplu u bl-eluf ta' euro. Kien il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi, magħruf għal kemm viċin il-Prim Ministru Muscat, li mistoqsi minn Net News ammetta li s-sena li għaddiet esperimenta b'aktar minn 100,000 euro minn flus il-poplu. F'xemx tiżreġ fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar, il-Ministru Konrad Mizzi sejjaħ lill-midja biex jiftaħar bix-xogħol li l-privat għamel biex il-bajja tal-Balluta terġa' timtela bir-ramel għall-istaġun tas-sajf. Iżda mistoqsi jekk għandux jikkummenta dwar il-fatt li s-sena li għaddiet inħlew aktar minn 100,000 euro minn flus il-poplu biex isir ir-ramel li mal-ewwel ħalba xita f'Settembru imbaram kollu mal-mewġ. Il-Ministru Mizzi wieġeb li dak kien esperiment li ħadem u li l-poplu Malti gawda minnu. Is-sena li għaddiet infaqt iktar minn 100,000 euro għall-istess bajja. Illi sfortunatament wara 3 xhur mal-ewwel mal-tempata spiċċa kollox fix-xejn. Ma tikkummenta xejn dwar tas-sena l-oħra? Naħseb il-bajja s-sena l-oħra kienet esperiment li ħadem għaliex il-poplu. Esperiment ta' 100,000 euro? Esperiment li l-poplu Baltiċi gawda minnu fis-sajf. F'Settembru li għadda mal-ewwel grigalata 110,000 euro f'ramel, showers u l-anet tal-iskart spiċċaw il-baħar. Da minn barra li ma kull darba li tagħmel ix-xita inixxi ilma maħmuġ mit-triq għal fuq it-tarax tal-bajja u eventwalment għal fuq ir-ramel. Dakinhar ta' tnedija l-Ministru Konrad Mizzi kien qal li l-Ministeru tiegħu kien għamel studji estensivi biex jittieħdu l-miżuri kollha meħtieġa. Sena wara l-Ministru qal li issa x-xogħol sar wara li studjaw is-sitwazzjoni tas-sena li għaddiet. Madankollu kompla li anke din id-darba u minkejja l-investiment mill-privat mhux eskluż li r-ramel jerġa' jittieħed mill-baħar. Il-ramel jaf joħroġ, jaf iżomm però jaf joħroġ. Il-Ministru tat-Turiżmu tem li anke jekk dan jiġri għalmenu l-bajja tkun gawdiet mit-turisti li jżuruha fix-xhur tas-sajf.